Pass importanti għal professjoni tal-inġinerija f'Malta 61 gradwat ingħataw il-warrant tal-inġinerija wara li temmew b'suċċess l-istudji tagħhom. Għall-ewwel darba fost dawk li ngħataw il-warrant gradwati tal-MCAS li b'suċċess temmew il-kors u għaddew mill-iskrutinju tal-bord tal-inġiniera. Il-gradwati li jingħataw il-warrant ġejjin minn istituzzjonijiet edukattivi differenti bil-bord jiżgura li kull kandidat issodisfa l-kriterji u l-standards professjonali biex jipprattika l-professjoni. L-iżvilupp seta' jseħħ wara li jinelbu diversi ostakli inkluż ta' natura legali li l-Ministeru għall-Infrastruttura flimkien mal-Bord tal-Inġiniera ddifendew b'suċċess għal aktar minn darba. Għal Adrian Zara din kienet ġurnata importanti. Jina gradwat mill-MCAS, gradwajt fil-2019 meta ġiet l-opportunità biex napplika għal-warrant jina kamilt, applikajt, l-Engineering Board sejjaħ li biex nitla l-interview fejn minn hemm illum il-ġurnata qiegħed hawnhekk bħala l-ewwel student fl-Enġiniera Mekkanika mill-MCAS li ġejt ppreżentat il-warrant biex nipprattika il-professjoni tal-inġiniera. Waqt loti tal-warrants il-Ministru Chris Bonnet għalli l-Gvern żamm il-weda mal-istudenti għalli l-warrant qed jingħata lil daw kollha li verament jixirqilhom fil-waqt li qed jitneħħew l-inġustizzji tal-passat li jaffettwaw numru ta' studenti, inkluż gradwati tal-MCAS. Illum dik il-kelma żammejniha u qegħdin hawnhekk illum niċċelebraw grupp ta' inġiniera li ġejjin minn istituzzjonijiet differenti. Dawn huma importanti għax fuqhom irid jinbena il-pajjiż tagħna l-viżjoni 2050 se tibbaża ħafna fuq it-teknoloġija u fuq l-inġinerija. Ħajkonna bżonn lil dawn in-nies jagħmlu x-xogħol kollu possibbli x'Malta tibqa' is-suċċess li Iċ-chairperson tal-Bord tal-Inġiniera l-Avukat Noel Camilleri għalli l-Bord dejjem mexa skont il-liġi u l-prinċipji tal-ugwaljanza u l-ġustizzja fisser l-okkażjoni tal-gradwazzjoni bħala ċerimonja speċjali għax fiha ħadu l-warrant ukoll l-inġiniera gradwati mill-MCAS. Dan wara ħafna żmien li kien hemm għaddej il-proċess biex ikun hemm l-aspett ta' aċċettazzjoni tal-grad ta' baċċelerat mill-MCAS. Il-Bord dejjem ħadem għaj termini tal-liġi u sejpa jaħdem hekk biex jara li l-livell tal-professjoni tal-inġiniera jibqa' dejjem għoli kif inhu fil-preżent. Għall-loti tal-warrants preżenti wkoll is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia huwa qal li dan il-pass jikkonferma l-impenn tal-Gvern li jkompli jsaħħaħ il-professjoni tal-inġinerija f'Malta filwaqt li jiżgura opportunità ugwali u ġusta għall professjoni fuq bażi ta' kwalità, kompetenza u mertu.